Il-programm Kickstart li qed jipproponi l-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej se jgħin iż-żgħażagħ ikollhom l-aqwa bidu batta inizjattivi b'saħħithom maħsuba biex jgħinuhom jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom f'diversi oqsma. Fost oħrajn il-Partit Laburista jrid jgħin iż-żgħażagħ fil-bidu tal-karriera tagħhom u għalhekk fost diversi miżuri qed jipproponi eżenzjoni mit-taxxa għaż-żgħażagħ fl-ewwel 3 snin tax-xogħol tagħhom. Dawn ġew diskussi waqt żjara li saret f'Imperial Esports f'San Ġiljan. Bid-delegazzjoni tmexxiet mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej u għalija attendew il-Ministru Silvia Xkembri, il-Membru Parlamentari Cressida Gallia u l-kandidat Clint Azzopardi Flores. Imperial Esports hija organizzazzjoni Brażiljana li għażlet lil Malta biex tiftaħ ċentru Ewropew għal niċeġ ekonomiċi ġodda fosthom fis-settur tal-gaming, l-e-sport u digital entertainment. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej spjega kif dan il-ħab jinkwadra fil-viżjoni futura tal-Partit Laburista fil-Gvern li qed jipproponi kif żgħażagħ se jiffrankaw sa massimu ta' 12,300 euro, hekk kif se jkunu eżentati milli jħallsu t-taxxa ta' dħul fuq l-ewwel 30,000 euro għall-ewwel 3 snin tagħhom fid-dinja tax-xogħol jew startup. Tul iżjara d-delegazzjoni tal-Partit Laburista ltaqgħu ma' diversi żgħażagħ li għadhom kif bdew dan il-pass fil-karriera tagħhom.